Għal-Ministru Ostingat, il-Gvern m'għandu ebda responsabilità xi ġorra l-inċidenti li sofrew minnhom residenti f'Bormla waqt li x-xogħol fuq il-proġett tal-Paġir numru 1 kien wieqaf. Ix-xogħlijiet bdew sitt xhur ilu fl-aħħar ġimgħat kienu wieqfa l kollox bil-konsegwenza li żviluppa periklu fis-sit. Fi kliem Ostingat hija responsabilità tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol li permezz tal-uffiċjali tagħha jaraw li ma jsirux inċidenti serji. Jiena ir-rapporti li għandi għalmenu huwa li jsiru spezzjonijiet regolari fuq dak li huwa health and safety u fejn ikun hemm nuqqasijiet jiġu segналati lill-kontrattur u sa fejn fin ir-regolamenti kollha li kien hemm bżonn jiġu audited qegħdin jiġu audited. Fuq is-sit elettroniku tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà jintqal li l-Awtorità hija biss responsabbli mis-sigurtà tal-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol u mhux minn dawk li jweġġgħu kawża ta' xogħlijiet f'postijiet pubbliċi. One News wera kif matul Awwissu f'Bormla ġraw żewġ inċidenti serji. Anzjana ta' 67 sena waqgħet minn fuq bankina mkisra u spiċċat fit-taqsima tal-kura intensiva. U żagħżugħ bi bżonnijiet speċjali waqaf gandott miftuħ u sofra diversi ġrieħi. Ovvjament il-Gvern m'għandu ebda kontroll fuq l-inċidenti, però il-Ministeru ħaħseb li fil-kuntratt ikun hemm il-health and safety measures kollha li huma neċessarji jittieħdu. Esperti legali qalu lil One News li meta persuni jweġġgħu siti ta' xogħlijiet pubbliċi, il-Gvern jista' jaffaċċja responsabilità. Imma Ostingat qed iserraħ rasu li biex jitnaqqas il-periklu f'Bormla qed jieħdu ssieb l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà u l-kuntrattur li jingħata tender mill-Gvern. Jiena m'iniex persuna teknika li nista' ngħid, jiena nafda fil-Dipartiment tal-Health and Safety li jagħmel l-ispezzjoni regolari jiena ċerti li huma jiġbdu l-attenzjoni tal-kuntrattur. One News huwa infurmat iżda l-responsabilità tal-ħarsien tal-pubbliku mill-perikli ta' xogħlijiet pubbliċi taqa' f'idejn il-Gvern, Transport Malta u l-Pulizija.